Grazzi li naqattu magħna għal din it-tieni parti ta' Wirtu Eredi fil-boardroom miegħi għandi lil Dr. Joseph Gerada li huwa ir-regolatur tal-Uffiċċju għan-Negozji tal-Familja, lil Antoinette Cefaj mill-Malta Enterprise u Kerstin Cremona li huwa manager f'ditta ta' awdituri u konsulenti. Kerstin, is-suġġett tal-lum fuq xi ħanitkellmu? Suġġett tal-lum huwa e-commerce u l-importanza ta' cyber security jew f'nafu bil-Malti forsi sigurtà diġitali. Naħseb kulħadd kemm aħna hekk fuq il-mejda u kemm telespettaturi huma kollha familjari mal-kummerċ online, llum saret xi ħaġa ħanedu hekk komuni ħafna li dak li jkun jixtri online, forsi mingħajr ma dak li jkun jifhem eżatt x'inhu qed jiġri fl-isfond. Għalfejn cyber security huwa daqs importanti. F'dinja fejn hija interkonnessa, id-dinja tal-informatika, għandek ħafna elementi ta' riski li dak li jkun forsi mhux neċessarjament qed jaħseb fihom. Jekk forsi nieħdu wkoll mill-aspett ta' negozju li tiegħi tisma' jiena nixtieq inbih il-prodotti u servizzi tiegħi online. Dan ħajamilha forsi bħala f'ngħidu business venture u jara l-affarijiet sbieħ kollha li jġib miegħu ngħidu hekk il-kummerċ online, però ma jkunx forsi qed jaħseb ċertu riski li jrid jindirizzhom. Jekk forsi nħarsu lura 15-il sena ilu għax l-e-commerce ma bedix il-bieraħ, ilu tant snin magħna, kellek ħafna riski differenti li bdew relatati ma' dak li sejjaħ il-credit card fraud, ġifieri frodi relatat ma' karti tal-kreditu, kollok serq, dak is-serq ta' numri jispiċċaw fuq suq intermedjarju u jkollok terzi li jixtru dawk il-numri biex imbagħad jippruvaw joħorġu l-flus mod bil-mod jagħmlu transazzjoni differenti ħalli hekk ikunu ngħidu hekk taħt ir-radar sewwa. Tant li kienet invoga dis-sitwazzjoni li infatti l-Amerika responsabilità tal-investigazzjoni ta' credit card fraud taħt is-secret services segreti. Ġifieri daqshekk kienet problema ngħidu hekk kbira. Ġifieri jekk immorru iżjed il-qudiem llum il-ġurnata, naraw kif ir-riski għadhom hemm evolvew ma kif it-teknoloġija evolviet. Għax it-teknoloġija li konna nużaw 15-il sena ilu ovvjament inbidlet. L-inbidel ħafna drabi huwa l-komplessità. Dak li jkun meta tuża website fuq l-internet, il-user normali ngħidu hekk, forsi ma jaħsibx daqshekk fil-komplikazzjonijiet li hemm għaddejjin wara dik il-website. Għandek il-karatteristiċi differenti tal dik il-website, għandek il-funzjonijiet, u kollox jinbidel mod dinamiku ma' kif qed tinteraġixxi ma' dik il-website. Dawk kollha fid-dinja tagħna jħolqu ħafna vulnerabilitajiet f'dik is-sistema u potenzjalment għal vulnerabilitajiet għalfejn għax l-iżviluppatur ta' dik il-website jista' faċilment minħabba l-komplessità jħalli xi ħaġa barra, xi ħaġa nieqsa verifika nieqsa l-hemm u law u hemmhekk toħloq dik il-katina li daw li ngħidulhom hackers potenzjalment ikunu qed iduru online, daw jaf ikunu organizzazzjoni kriminali, mhux persuna weħeda, taħdem weħeda, bdew fitxu daw il-problemi biex imbagħad jieħdu aċċess dik il-website, joħorġu x'informazzjoni again relatata mal credit cards jew inkella dettalji personali nafu kemm hija importanti anke bl-aspett tal-GDPR li ħareġ fl-2018 u anke potenzjalment jidħol fuq dik il-website, fuq is-sistemi interni u fuq in-network. Ġifieri daqshekk jista' tkun kbira l-firxa ta' dik il-problema. Ġifieri bniedem jista' jidħol wara il-kwinti ta' dik il-kumpanija jew persuna. Negozju li jkun tella website online faċilment tista' jisponi l-affarijiet interni jekk dan ma jsirx b'mod bil-għaqal, ġifieri ma jħux pariri mingħand esperti tekniċi biex ovvjament jissegrega l-affarijiet, jara li tisiru ċertu kontrolli, verifiki, eċetera, eċetera. Ġifieri importanti ħafna. Dr. Gerada, kif beda il-problemi tal-COVID bħala uffiċċju tagħkom kontu ankoraġġejtu lin-negozji tal-familja biex jużaw l-e-commerce minn mhux attrezzat juża. Intlaqat sew il-proposta tagħkom u qed isir follow-ups fuqhom?
Kif għattajjeb inti Nolin, waqt il-pandemija, ovvjament kien hemm ħafna negozji tal-familja illi kellhom jaraw kif ħajadattaw in-negozju tagħhom biex ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin. U waħda mis-soluzzjonijiet kienet illi jilħqu s-suq tagħhom, speċjalment dawk li qegħdin fir-retail, jilħqu s-suq tagħhom billi jmorru online. Minn hawnhekk ħafna nies irrealizzaw li isma' in-negozju tiegħi issa m'għandux joffri il-prodotti tiegħi lil daw lis-suq lokali biss imma timmur anke oltre. Però li huwa interessanti minn dak li qed niddiskutu llum huwa li isek filli għandek ħanut u r-riski tal-ħalli li ħajidħollok huma dawk li ħajdħlu fil-ħanut tiegħek in-nies li qegħdin hemmhekk lokalment. Mentri issa f'daqqa waħda malli ftaħna l-bibien lis-suq internazzjonali għax dik ir-realtà once li qiegħed fuq l-internet inti miftuħa l kulħadd, ir-riski ħajjiżdiedu ħafna iktar. Allura huwa importantissimu u forsi ħafna drabi sfortunatament ma naħsbux fuqhom dawn l-affarijiet l-importanza li jkollok sigurtà bħalma inti għandek alarm system fil-ħanut, bħalma għandek iċ-ċavetta u għandek is-serratura u għandek is-sejf. Bl-istess mod mhuwiex billi jkollok e-commerce site mhuwiex xi ħaġa sempliċi li inti tfajt il-prodotti tiegħek online u forsi għandek dik ngħidula payment gateway minn fejn dak li jkun jista' jħallas online u ħafna hemmhekk irid ikun hemm sistemi ta' sigurtà li ovvjament hemm speċjalisti li jkunu jistgħu jgħinu lin-negozju biex joħloqhom dawn is-sistemi ta' sigurtà li jkunu f'posthom hemmhekk ħalli inti żgur ma ssofrix u ma tkunx vittma ta' dawn li kif kont qed ngħidu l-hackers. Tista' tkun devastanti għaliex jekk jieħdulek smajt b'każi li jieħdulek il-website f'idejhom la tista' tikkontrolla. Antoinette, il-Malta Enterprise, x'pożizzjoni għandu fuq dar rigward? L-ewwel nett Nojlin, il-pożizzjoni tal-Malta Enterprise hija dejjem biex in-negozji jimxu l quddiem. Però dak ma jfissirx illi kif kienet jirreferi sewwa Kerstin m'hemmx riski oħra. Xiġifieri, nixtieq illi hawnhekk nispjega b'mod ċar illi Going Digital għandha riski tagħha, dawn ir-riski aħna nitalmuhom anke l-iskola meta nkunu qed nagħmlu l-CDL, ġifieri dawn ir-riski ma tultux il-bieraħ u mhux għax bil-COVID ixprunajna n-negozji tagħna biex imorru aktar diġitali u nibdew nżidu aktar e-commerce u allura hemmhekk torbot l-element ta' sigurtà diġitali. Imma dak kollu kienet jgħid Kerstin ma nixtieqx li ħasal hemm barra biex inbeżżaw lin-negozji tagħna bih. Għaliex dak huwa riskju bħal kull ħaġa li tagħmel f'ħajtek għandek riskju abbinat magħha x'għal kull għażla għandek konsegwenza. Li tittamel li tirrikonoxxi li hemm riskju u bnies esperti fis-software eċetera se tkun qed tirrikonoxxi u tindirizza dak ir-riskju. Bħala Malta Enterprise aħna ovvjament qegħdin nippromuovu li n-next steps il quddiem għall businesses tagħna huma kemm li trasformaw ruhom f'business f'negozju iktar diġitali u anke li jagħmlu trasformazzjoni għal negozju iktar sostenibbli. Għaliex li inti taqleb il-business tiegħek għall-e-commerce hija pass wieħed mill-ħafna kif inti tista' tmur diġitali. Jiġifieri bħala negozju tista' tagħżel li tbieħ online, tista' tagħżel li tissorsi l-materjali tiegħek online, tista' tagħżel illi ikollok anke ċertu ċertifikati li inti you abide by them online minħabba sistemi ta' standards anke meta persuna jiġi biex iħallas direttament fil-website tiegħek. Però jibqa' il-fatt li anke kif tinteraġixxi mal-klijent tiegħek b'mod virtwali, ġifieri mhux bil-fors min se jixtri, imma anke min qiegħed iħares lejn in-negozju tiegħek biex jew jirċievi s-servizz jew isaqsik għas-servizz jew anke biex jixtri l-prodott. Il-mod tad-dinja virtwali kif daħlet fil-ħajja tagħna speċjalment anke bil-COVID huwa spettakolari. Jien illum il-ġurnata inqalleb is-social media u insib libsa u nordna. M'għadniex daqshekk popolari li ħammur indur fil-ħwienet għaliex hija kwistjoni ta' kumdità. L-istess meta qed nagħżel affarijiet oħra irrid narhom u rrid kważi mid-diskrizzjoni li għandi online jien irrid nifhem x'qed nara daqs li kieku mort b'mod fiżiku. Din hija kif qed nieħdu l-business tagħna b'mod ġenerali u b'mod li m'għandniex għażla. Jiġifieri jekk inti b'mod ġenerali n-negozju tiegħek trid tibqa' tiffjorixxi għandek taqleb diġitali u anke b'mod sostenibbli. Sa meta ngħidu sostenibbli tgħidli kif qed torbothom id-diġitali ma' sostenibbli li tkun diġitali u li tkun safe huwa sostenibbli.
li tkun digitali u li jkollok ċertu sistemi ta' kontrolli biex inti qed b'mod kontinwu tkun taf x'baqalek in stock, b'mod kontinwu tkun taf kemm qed joħodlok ħin biex dak il-prodott jasal għand il-klijent u kif tista' tqassar dak il-ħin u ttejjeb dejjem is-servizz tiegħek. Hemmhekk inti qed tkun effiċjenti u sostenibbli. Il-Malta Enterprise għandha diversi skemi ta' kif jistgħu in-negozji jiġu assistiti b'mod differenti anke jekk inti negozju żgħir, jekk inti startup u anke jekk inti negozju stabbilit. Grazzi, Antoinette. Spjegajta b'mod rett u ċar. Grazzi, Kerstin, li kont magħna f'dan il-board meeting ta' We're to We're Ready. Antoinette, grazzi. Dr. Gerada, grazzi. Naseb tajnikom ħafna informazzjoni fejn tistgħu intom issa min-naħa tagħkom tfittxu mal-konsulenti tagħkom biex jgħinukom f'dan ir-rigward. Jiena ħanħallikom hawnhekk sakemm narakom il-ġimgħa d-dieħla, nirringrazzja lill-team tiegħi, lill-camera people, lil Josef Azzopardi, David Azzopardi, nirringrazzja lilkom li qbajtu magħna, nixtieqilkom saħħa u kuntentizza. Grazzi lill-sponsors personali tiegħi. Stefanias, Bata, Screen Hacker, Teoxen, Newme, O'Hare Opticians, Irtok Marlene Vassallo bi prodotti Max Factor, Plan H Healthy Eats.